Nselmilkom nilqakom għal programm ieħor Kuxjenza, grazzi tal-feedback li jkolli fuq l-Instagram u anka Facebook ta' Kuxjenza napprezza ħafna. Illum se niddiskuti xi jfisser li tkun ġenitur. Li tkun ġenitur illum ovvjament anka fis-snin passati imma is-soċjetà kif qiegħda tinbidel u llum ovvjament il-ħajja saret iktar maġla, kulħadd irid jara kif se jlaħħaq ma' tfal, ma' xogħol, jekk tinqalalek xi sfida wkoll. Illum għandi ġenituri minn sferi differenti jkolli ngħid biex għall-inqas id-diskussjoni timraħ f'dak li hija r-realtà li hija llum. Għandi lill-influencer Danita Camilleri illi tafuha aktar fuq il-social media tagħha One Chick and a York, imbagħad insaqsik għalfejn. Krista Zoppardi illi huwa ex-edukatur, kien anke assistent kap ta' skola imma huwa wkoll iktar magħruf bħala awtur ta' diversi kotba bil-Malti u anke kanzunetti mbagħad nitkellmu naqra wkoll. U Gertrude Zammit Kordina llum ħadd tkun qiegħda tallimna dwar xi jfisser li tieħu ħsieb meta jkollok kwilti li jkollu ċertu sfidi ta' saħħa biex nitalmu naqra d-diffikultajiet imma anke wkoll il-kuraġġ u d-determinazzjoni biex tibqa' għaddejja. Ħanibda bik Danita. Danita jiena milix ħafna, imma meta bdejt insegwik tip ta' influencer illi ma stajtx naqla għajnejja minn fuq il-filmati li ttella għax inħossni nifhem eżatt x'inti tajt bħala ġenitur ta' tifel. X'ismu t-tifel? Leni. Nammira l-fatt li inti ovvjament toħsib il-familja ma mbagħad irnexxilek tikkrea din in-niċċa interessanti fuq dak li titkellem dwaru qabel ma ngħaddu għall-filmat biex in-nies jifhmu. Għaliex bdejt taħdem u twassal daw it-tip ta' messaġġi ma b'mod komiku wkoll? Jiena bdejtu bħala hobby, ġifieri ma kienx punt li jiena meta bdejt ma ħsibx li ħajjiġi xogħli. Jiena kont naħdem nagħmel id-dwiefeġ u kont nail technician qabel kelli salon. Mbagħad ġiet il-COVID u kont diġà bdejt u mbagħad meta ġiet il-COVID is-salon li kelli ovvjament kellna nagħlqu għal ħafna żmien minħabba l-COVID u da xogħolna ta' influencers ġie aktar bżonn minħabba li fetħu ħafna websites fi żmien il-COVID u ħadd ċans u il-ħanut żammejtu magħluq u komplejt f'dan ix-xogħol bħala full time. Fuq Facebook biss qed ngħidu għandek il fuq minn 30,000 inti. Fuq Facebook laqasna f'kemm għandi, ma fuq Instagram għandi xi 50 fuq Instagram. Għandek 50,000 u mbagħad għandek TikTok ukoll? TikTok le ma tantx nużah. Proset, u Instagram? Instagram 51 għandi. Għandek 51,000 li qegħdin isegwuk. Mela biex nifhmu aħjar minni Danita. Danita taraw issa qiegħda ta' tissir popolari mhux ħażin u m'għandix nifhem sewwa għala ġifieri qed issir popolari. Naraw wieħed mit-TikToks tagħha li lili bħala ġenitur jogħġobni ħafna. Hello? Yes, speaking. Yes, madam. Iva, ma jiflaħx? X'għandu? Miskin, tajjeb kien dal-għodu. Iva mela ma niġix għalih tini daqs 10 minutes oħra nitlaq mid-dar. Nista' nkellmu jekk jogħġbok? Awlen, jekk m'intix marit mejjed u niġi għalik u ma tkunx qiegħed marit veru u wara ma titlobni jew il-mobile jew il-PlayStation jew it-television minn hemm mal-ġo sodda. Għax dal-għodu tajjeb kont. Għaddin it-teacher. Yes, madam Iva jidher ma jiflaħx ta' Iva, daqs 10 minutes oħra nitlaq mid-dar, miskin, grazzi ħafna. Bye. Din hija naħseb ħafna għan Chris li kien edukatur ukoll qed jitħaq ħafna għax naf kemm iltaqa' magħha. Din min jaf kemm hemm ġenituri illi ħadu pjaċirja għax hija sitwazzjoni ta' ħafna tfal illi fil-fatt kien hemm waħda kitbitlek u kombinazzjoni nsertajt nafa li għaltlek għajdli mur niġbru u naraħ joħroġ b'daħqa minn awsaw. Vera, għalix ġitek din l-idea? Għax għamillek, u. Ok. Għax għamillek, mux dejjem tax ma jgħamilix spiss, ma darba fġima dal-axħar irrit jgħamila. Jena tija jgħadu jibki biex jidħol l-iskola. Ma dużajru kol irridu najdu, eżatt, dużajr. Mux kolla jibku, ġifiri ma tija jgħu minn dawk li jrid noqot miegħek,
sakemm jadatta. Mela, Chris, l-istorja tiegħek hija interessanti. Jiena nammirak ħafna, nafek bħala awtur primarjament tal-kanzunetti, bħala awtur tal-kodba, imma mbagħad kont ammirajtek iktar kont narak fejn l-iskola ta' tfal għax kont jmorru l-istess skola kienu u kont narak tiġbor l-tfal u darba iltqajt miegħek għax jien niftakrek assistent kap ta' skola u għatli isma' jiena m'għadniex ta' l-iskola u għatlek eħe għalfej. Għatli għax iddeċidejt li niddedika ħajti ma' tfal u il-marat naqsmu x-xogħol. Għajdi naqra din l-istorja kif żvolġiet. Bażikament, it-tfal juruk x'għandhom bżonn waħedhom. U għandi 3 tfal, etajiet differenti, llum il-ġurnata wieħed għandu 20, liħor għandu 15 u żgħira għandha 12 sena. U iż-żgħira bdiet turina aktar mill-oħrajn li tixtieq naqra aktar f'sirt. U f'sirt filgħodu jien u l-mara tnejn jridu mmorru kmieni għax-xogħol. Il-breakfast club ma jkunx għadu fetaħ fil-ħin meta inti trid tibda l-iskola. Li naħseb li ma kienx l-ambjent ġust tat-tifla li naġluha biex toħroġ mid-dar. Aġġel ilbes għaliex għax jien u ammok maġlin. Qed tifhem? U ħassejt li hemm bżonn iktar ambjent tranquill. Li jien u l-mara naqsmu x-xogħol mhijiex preċiża. Il-pis jaqa' ħafna fuq il-mara. Qed tifhem? Inti terfa' pis għax rajtek bajnejja. Jiena nejn kemm nista' ġifieri jekk l-tifla kien sir il-ħin li mmur għaliha l-iskola, ħammur għaliha l-iskola. Però xorta nibqa' ngħid li t-tifla l-lum ma ridet aktar milli lili. Fil-fatt jekk tħares li min ikun qed jistenna wara l-bib tal-iskola tara 10 irġiel u xi 150 mara. Qed tifhem? It-tifla tieħdu for granted. Mela għandi l-papa qed iwassalni l-iskola qed jiġi għalija. Però meta l-mara kien ikollha l-opportunità ċans li tmur għaliha hi, wiċċ it-tifla jixal. Qed tifhem? Ġifieri ma naħsibx li ġenitur jista' jirriplejsja lil ieħor. Tipprova tagħmel ħiltek, għamilna dak li ħossejna li kien l-aħjar fil-mument, il-mara kienet għamlet minn snin id-dar, ħadet ssib li żewġ subien, u mbagħad spiċċa għal-lif li jippermetti l-gvern u sena minnhom it-tifla batnija nursery. U wkoll kont noħodha jiena, nursery u nippikja jiena. Però naħseb li kien hemm il-bżonn ta' figura aktar id-dar. U rajt kambjament fit-tfal għax forsi nies mhux ħajifmuk li mhux għax rittu tfiżduha għax ħassejt li kien hemm dan il-bżonn u għax forsi min ikun id-dar jaħseb li inti qed tagħmilha hekk. Fil-verità inti għamilta bħala ġenitur dedikat li ħassejt li din it-tifla tixtieq iktar il-preżenza t'omma u ta' missiera f'ħajjitha. Tixtieq iktar attenzjoni. Eżatt. U inti imbagħad eventwalment iddeċidejt li titlaq mix-xogħol li żgur ma kienx deċiżjoni faċli għax inti karriera twila fl-edukazzjoni ilek tibniha sa il-ħaq ta' assistent kap ta' skola kbira. Però jiena ngħid li l-ħajja hija mimlija opportunitajiet. 25 sena servizz fl-edukazzjoni tajtu. U llum il-ġurnata nagħmel iktar l-affarijiet li nħobb. Ġifieri għalkemm jien iddedikajt ċertu attenzjoni lit-tfal, jiena gwadanjajt ukoll. Qed tifhem? Illum dak li qabel kienu l-passatempi tiegħi, illum huwa x-xogħol tiegħi u nieħu pjaċir nagħmlu, ġifieri. Għax inti tikteb il-kodba u ma jiddispjaċinix, eżempju meta jiena kont fl-edukazzjoni kont għad niktib xi 10 kodba. Illum il-ġurnata għandi ma' 70 ktieb. Alla jbierek. U x'inhu huma daw il-kodba bil-Malti? Mhix tikteb stejjer għat-tfal, stejjer għall-adulti? Taħlita, jiena ma nħobbx neħel fuq suġġett wieħed. Nħobb invarja jekk tibt kodba tfal, ktibt kodba kemm għat-tfal u kemm għall-kbar. Qed tifhem għax permezz tal-kodba ta' tfal xorta bqajt bil-kuntatt mal-edukazzjoni. Xi ħaġa li kont nkun nagħmel fil-fatt spiss nkun mistieden fi skejjel ukoll, nitkellem mal-istudenti. U l-kodba ta' tfal fl-istess ħin isommuk ukoll żagħżugħ sa ċertu punt. Qed tifhem dak il-kuntatt ma' tfal huwa sabiħ. L-adulti huwa xi ħaġa li trid tidħol f'ħafna aktar profond, storja tgħixha. Tifhem, ġifieri mhux l-ewwel darba nkun qed nikteb, ikunu xi 11 ta' filgħodu u jkolli bżonn norqod ftit. Għax dak li qed tikteb qed tidħol fih. Eżempju riċentament kelli ktieb il-qattil tal-klieb.
trid tgħix ċertu moħqrija jistek twassala, però fl-istess ħin minn barra il-moħqrija li qed tiġri l-ktieb kif qed iħossuhom il-persuni li tant iħobbu l-annimali. U tfal, il-fatt li dedikajt ħajtek għal-jom, jisibuk dejjem id-dar. Rajt kambjament fihom? Isibuni id-dar fil-ħin li m'hemmx il-mara. Għax jekk jien għandi bżonn qaddi mbagħad, pereżempju ngħid ġiet il-mara mela jiena nista' noħroġ. Qed tifhem ċertu ħinijiet. Għaliex minkejja li nagħmel ħafna xogħol mid-dar, ġieli jkun hemm bżonn affarijiet oħra wkoll. Eżempju, ma min naħdem jorganizza f'xifieri tal-kodba. Imma tfal rajt li kien hemmhekk dal-kambjament, ġifieri il-sagrifiċċju li għamilt, jew d-deċiżjoni li ħadd, rajt ma jiddispjaċinix minnha, qed tifhem. Anka jekk jien jgħat f'kamra u għandi tifel id-dar f'kamra oħra, il-fatt li jaf li mhuwiex waħdu, jekk irid isaqsi xi ħaġa ħajsaqsik, jew jiena saqsejtu sma kollu sew. M'hemm bżonn kliem twil, imma li m'intix waħdek id-dar, pereżempju. Nammira ħafna Danita, jiena dal qed jgħix naf li huwa veru x'konna raħjin u naf id-dedikazzjoni li għandu lejn it-tfal tiegħu. Insellem ukoll il-mara tiegħek, ġifieri għax-xogħol tagħha Gertrude. Jiena laqatni post li ktibt ftit ta' żmien ilu, jiena naf lilek u ir-raġel tiegħek Mark u t-tifel għandek tifel vera ħelu. U il-post li ktibt tal-ibnek li għandu sfidi ta' saħħa, jekk ministera żball huwa l-awtiżmu xek. Imma l-post li ktibt li jiena nħobbok li jiena qiegħda u post vera twil, naf li kien ġej minn taħlita ta' mħabba normi. Imma hu ġieħ ukoll. Għaliex ktibtu dak il-post fuq Facebook, Gertrude? Hija sitwazzjoni li ovvjament ngħixuha t-tnejn aħna ta' kuljum u anke ġenituri oħra ta' tfal li għandhom l-awtiżmu u għandhom xi diżabilità oħra, speċjalment dawk li ma jistgħux jesprimu ruhom. Bekk l-iktar huma sfidi li xi kultant qas inkunu nafu xi jrid it-tifel, tibda xi kultant għax ma tifhmux tibda tħossok li qisek qed tfalli. Imma kemm jista' jkun naf li hu mhux ħajarah, mhux ħajaqrah dak li kien hemm miktub fuq il-Facebook. Imma wkoll biex jisnin wassal messaġġ ħalli dawk il-ġenituri bħalna li għandhom dat-tifel li għandu Global Developmental Delay, Autism u ADHD li ma jitkellimx ukoll. Intihom jisu il-kuraġġ u nimlihom bit-tama li għalkemm it-tfal forsi tagħna mhux ħajuruna bil-kliem, imma meta inti turihom ċertu mħabba, ovvja li ħajjifmu li inti tħobbhom. Eżatt, u din dal-klim li għattajtu, grazzi li ġejt għax naf kemm tisti. Nsalli wkoll ar-raġel tiegħek Mark, illi nafuh bix-xogħol għax huwa fil-mistier tagħna tax-xandir. Naf kemm tħobbu l dan it-tifel għax Mark kull meta tkellimt miegħu dejjem isemmi u jfaħħar lilek għall-paċenzja li rrid ikollok u l-imħabba li għandek. U żgur li l-ġenituri se jifhmu eżatt din il-weġġa li qiegħed tajt għax xi kultant tħossok qisek naħseb il-koll naqblu hawnhekk aħna bħala kollha ġenituri hawnhekk flimkien. Xi kultant tħossok qed tfalli, ma nafx hekk tħossux dan il-feeling kollha kemm intom. U jiena ġieli rajtek mat-tifel, fakkarni x'ismu t-tifel. Luka. U il-imħabba u l-modrija, l-mod kif imnalla ġi għandek dat-tifel għaliex il-paċenzja kbira u bl-imħabba, per eżempju, jekk it-tifel tiħtentrim, taf kif għandek taġixxi, u inti tħoss li kun qed jifhmek hux vera t-tifel minkejja li mhux hekk ikellmek lura. Għajdli ftit forsi xi sitwazzjonijiet fejn tkunu f'post pubbliku, ovvjament jekk jisma' l-istorbju jennaf jew jiġri xi ħaġa ma jkunx komdu, l-fatt li ma jistax jgħidlek ovvjament iktar ħajfrustra ruħu. Imma x'tifhem mit-tifel, ġifieri din l-imħabba li qed ittieħ. Hekk ikun hemm sitwazzjonijiet fejn tajt tara rnexxiel illum. Iva, aħna nippruvaw kemm jista' jkun li intuh esperjenzi sbieħ għalkemm għandu d-diffikultajiet tiegħu,
aħna tnejn nemnu illi dat tifel l-esperjenzi minn għandna irrid iġibhom, allura kemm jista' jkun immorru kull imkien bih, sew insifru, sew festi, għax iħobb ħafna l-festi. Bil-fors uħobb il-festi, speċjalment tal-ħamrun. Hija. Ejja ngħidu, assista, dik qiegħda f'demmu, mhux hekk? Ristoranti, kull imkien neħdu, ħanejtek. Nippruvaw inderruħu l-ambjent li kif ngħidu niddiskrivu ħana normali taf kif. Però ġieli kien hemm sitwazzjonijiet fejn kien ikollna nitilqu milux, ġifieri iddeċidejna li immorru party ta' New Year's Eve u ħadni ħmana u kellna nitilqu. Għax kien hemm ħafna storbju, beda qisu jifrustra ruħu. L-ewwel u mbagħad. Kif naraw il-priorità tiegħu l-ewwel. Danita. Però jiena li it-tifel tiegħi m'għandux ċerta diffikultajiet, xorta jkun hemm drabi li jkollna nitilqu. Jiġifieri inti li għandek tifel li forsi għandu diffikultajiet tibda taħseb li tiegħek biss. Jiena xorta jkun hemm drabi li tant jiġi jew overwhelmed jew ikun qiegħed imqareb ħafna li tispiċċa titlaq. Jiġifieri xorta n-norma ta' tfal li ikun hemm drabi ta' diffikultajiet li tgħid aħjar nitlaq. U x'inhu huma s-sagrifiċċji? Is-sagrifiċċji li naf li inti bħala influencer dawn it-tip ta' videos ittellaħhom anke narak tkun qed iddaħħal imma fl-istess waqt qed twassal messaġġ. U tkun qed tagħti kuraġġ il min qed jgħaddi minn dawn is-sitwazzjonijiet biex isma' tgħidilhom inti m'intix waħda anke jiena. Għax ħafna nies jaħsbu li daw l-affarijiet inti meta tkun fiha tibda taħseb tiegħi biss hekk bħal meta tajt inti. Jiena nibda ngħid imma tiegħi biss imqareb hekk pereżempju jew tiegħi biss rasu wiebsa u meta tagħmel daw il-videos tibda tara kemm it-tfal kollha hekk imma min forsi għandu rasu wiebsa iktar minn ieħor. Min hu mqareb mod, min hu it-tfal kollha l-istess, jiġifieri min jgħid u jaħseb li għandu xi tfal jew imqarbin ħafna jew ta' ħafna diffikultà jew bravi ħafna mhux vera. Fil-fatt teħedina għanqlu li naqra sentimentu, forsi naqsmu kol ma' Chris, jina kull meta joħorġu riżultati ta' eżamijiet kbar bħal tal-O-levels u tal-A-levels u tal-universitajiet. Hemmhekk inħoss ħafna x'nibda niftakar fit-tfal u ċerta Chris ukoll illi ma jkunux għaddew u nibda nibża li forsi t-tfal ħajaraw daw il-messaġġi proset ta' nifhem il-ġenituri ta' li jifirħu bit-tfal. Ma naqbilx ta' nifhem, imma nibda naħseb imbagħad f'dawk it-tfal li jkunu qed isibu ċerti diffikultajiet u jaħsbu li forsi huma biss. Ma nafx forsi Chris x'taħseb fuq din. Jiena l-studenti dejjem ngħidilhom għamel l-aħjar tiegħek, però hemm triq għalik xorta. Eżempju llum il-ġurnata l-Emcast qed joffri ħafna opportunitajiet. Eżempju jien għaddejt minna fil-primarja fejn l-itfal tiegħi kienu qaluli biex nagħtuhom il-karta tal-inqas livell. Qed tifhem? Għaliex f'dak il-perjodu l-għalliema li kellhom ħassew li qegħdin naqra aktar lura minn tfal oħrajn. Tfal tiegħi huma kreattivi ħafna, moħħhom biex joħolqu, qed tifhem u jitgħallmu b'mod differenti forsi, però aħna rridu li kulħadd pattern linja waħda. Dak iż-żmien jien u l-mara konna ddeċidejna li jekk it-tfal ma jgħaddux ma jimpurtax, imma jagħmlu l-karta il-propja. Għax jekk inti ma tagħmilx il-karta l-propja, awtomatikament is-sena ta' wara min tista' tispiċċa fi klassi tajba. Qed tifhem? Allura eżempju problema li kellu t-tifel tan-nofs kien li jo sena iżgħar mill-istudenti l-oħra li hemm fil-klassi miegħu. Għax tiegħi twieled f'Diċembru, f'Jannar jibda jkollu il-birthdays ta' sħabu, jistidnu għal-parties. Sena tagħmel differenza ħafna ta' dik l-età. Illum il-ġurnata it-tifel tiegħi huwa kreattiv immens, dejjem jara se jivvinta, inventuri jisu, fil-fatt engineering jixtieq qabad bħala linja. U qabad fis-suġġetti l-oħrajn, qiegħed fi klassi tajba wkoll, qed tifhem? Ġifieri it-tfal jirnexxu bil-pass tagħhom. Issa jekk inti ma ġibtx, ma ddejtx mill-low levels, u għax id-dinja, posta li kemm ukoll. Jiena jew għaxex id-dar tiegħi stess, jiena komplejt nistudja, ħija le. Ħija qabad linja oħra.
ma ġabx low level, pero jekk ikolli bżonn għajnuna fid-dar fuq min indur, fuq hija. Ġifieri, u ma ngħidx li ma komplix jistudja, ma ġabx low levels, ma tajhomx low levels, però studja ħafna fejn għandu x'jaqsam elettriku, affarijiet hekk, ġifieri xogħlu jafu tajjeb. U nemmen li mhux għax inti għaddejt mill-low levels se jkollok xi ħajja isbaħ minn taħat ieħor ta' xejn minn dan, jekk issaqsini lili li mort l-università meta kont l-iktar kuntent, jekk hux meta kont qiegħed naħdem ġo skola, jew issa li naħdem mid-dar, ngħidlek li issa l-opportunità li għandi li naħdem mid-dar tagħtini iktar ħin għalija nnifsi. Qed tifhem? Mela, ħin għall-tfal għall-matfal ukoll, però anke ħin għalija nnifsi għalhekk jiena ngħid li dak li għamilt jiena igwadanjajt bih jien ukoll, kemm bħala ġenitur. Għax inti li tara t-tfal tiegħek sejrin għall-aħjar, tħossok aħjar. Però nies biex jiġġudikaw kemm dejjem, il-ħin kollu, Eżempju, dawk it-tfal kif ma toħorġuhomx. Bħalissa tismani ommi. Ġifieri, dejjem hemm il-kummenti għaddejjin. Però inti trid tkun konvint miegħek innifsek li d-deċiżjoni li ħadd hija tajba. Gertrude qed tieħu pjaċir anke Danita, qed narak tapprova kull ma jgħid. U ovvjament inti qed taħseb fit-tifel. L-istess, min jaf kemm tieħu pjaċir meta tara lil Luka jagħmel avvanz f'xi ħaġa. Ħafna. Inkunu jisna rbaħna l-lotterija. Ovvjament il-ħaġa tkun żgħira kemm tkun għalina tkun qed tfisser ħafna u x'hekk. Anke l-fatt li jgħid li mama wkoll nieħu pjaċir nisimgħu jgħidha l-kelma. Jgħidha mama. Estra wasal biex jgħidha wkoll. Ġifieri għamel avvanz it-tifel matul is-snin. Bil-mod u kulħadd bil-pass tiegħu ħanejtek. Imma il-fer fil-qalb naħseb meta tara dak l-avvanz. Immens il-fer fil-qalb meta tara jekk dik xi ħaġa żgħira li tgħid ejja leħaqa ejja. Ovvjament nkunu wara tant sagrifiċċji li tkun qed tagħmel. Fuq il-ġudizzju Danita, naħseb għandek opinjoni meta bniedem ikun qed jikkummenta fl-istil tal-mod kif inti tkun mama mat-tifel. Ġieli għaddejt minna u forsi kemm wieħed x'għandu jagħmel. Jien naħseb li għandek tagħmel li ma tagħtix każ u tagħmel dak li hu tajjeb għall-familja tiegħek għaliex daqskemm taf inti l-familja tiegħek u tfal tiegħek ma jofhom ħadd. Ma naħseb din hija problema kbira anke bejn mamis bejnietna li ikun hemm ħafna ġudizzju li għal kull ħaġa li nagħmlu ma dak anke jekk jorqod f'nofsok imma kif tħallih jorqod f'nofsok imma dak tortijak għax ma inti ma tafux it-tifel, jien anke għax jibki l-iskola jgħidu li tortijaj għax joqgħod wisq miegħi għax ma marx ħafna child care għax ma jmurx ħafna summer school, allura tortijaj li jibki. Sa fil-verità da jekk irid li mhux ħaġa sabiħa, mhux ħaġa kera li qed jibki għal ommu dat-tifel, mhux baby jew mhux taf kif. Meħew ħafna ġudizzju fuq il-ġenituri tnejn. U l-ġudizzju minn fejn taraħ l-aktar, ġifieri minn ġenituri oħra jew minn nies li forsi m'għandhomx tfal. Jiena naħseb li minn kulħadd, naħseb illi illum mhux ħanejt illum il-ġurnata, imma naħseb dejjem iridu nsibu xi ħaġa f'xi ħadd biex inti tħossok aħjar kultant. Interessanti, yes, Iva. Ekku, inti tipprova dak it-tip ta' nies. Tisfa' xi ħaġa l xi ħadd ieħor biex inti. Tipprova tbaxxi l-ħadd ieħor biex inti tħossok iktar il fuq. Naħseb dik tiġri ħafna jien. Li hija attitudni. Kemm hi diffiċli llum Danita li tkun ġenitur biex tlaħħaq mal-familja u biex tlaħħaq mat-tfal u jekk ġilix tħossok tajt imma minix qed inkun mama biżżejjed tajba. Jiena bħalek li għandi xogħol li nista' noqgħod id-dar. Ġifieri għandi ħafna ħin mat-tifel li mhux kulħadd għandu. Jiena ġieli lill-ommi ngħidilha llum sirt inħossni sinjura mhux għax għandi l-flus għax m'għandix imma li nwassal it-tifel jien. Għax tant nara tfal breakfast club u tant nara ġenituri li it-tifel jixxutjaw minn ġol karozza jkun jonqos għax it-tfal mhux ħajqumu kif tajdlu, jien ma ngħidlux l-għeni darba, nagħmel nofsija jatlu fil-ħodu. Issa jekk inti titmur ix-xogħol bil-ħin, id t-tifel bil-fors teqilbu minn ġossodda jkollok bil-ġen. Ġifieri jiena li. Nevita jien. Eżatt, u jiena hekk ngħid ukoll jien kieku bqajt bil-ħanut,
ekkont, ġifir, u ma nġudika l-ħadd, għax illum bil-loans u bl-ispejjeż ma tistax ma tmurx ix-xogħol. U jekk inti għandek xogħol ta' office li tittamel mid-9 sal-5 x'tagħmel. Ma tistax tagħmel mod ieħor. Mela, sfortunatament kif għattilkom il-ħin tiegħi jaħrab u vera nifrustra ruħi meta d-direttur jurini li qed ikolli nagħla għaliex id-diskussjoni għaliet immerita ħafna iktar, imma f'dal ftit ħin naħseb il-punti li qamu kienu interessanti ħafna. Allora grazzi Danita, grazzi Chris, grazzi Gertrude u grazzi immens li sibtu l-ħin illi tiġu hawnhekk fil-programm Kuxjenza. Grazzi lid-direttur Lizio Farrugia u lill-kru kollu li għandi fl-istudio u fil-Kamra tal-Kontroll. Jiena nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla bqgħu segwu fuq Kuxjenza Facebook u anke Instagram. U grazzi ħafna.